Il-ħadd filgħodu fl-imsida laqda Patriotti Maltin tella demostrazzjoni dan bħala protesta kontra t-talb li qed isir nhar ta' ġimgħa fix-xatta quddiem il-Knisja tal-Imsida minn grupp ta' Musulmani. Din id-dimostrazzjoni saret bħala appell lill-awtoritajiet biex ma jitħallewx jitwettqu attivitajiet ta' dan it-tip fil-pubbliku, speċjalment quddiem postijiet ta' reliġjon f'pajjiżna. Bl-argument li f'pajjiżi Musulmani l-insara lanqas biss jitħallew iroddu s-salib. Il-protesta bdiet tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu fejn kienu kollu frut ħobs bil-perżut. Dan għaliex skont il-grupp li organizza d-demostrazzjoni, tfal tal-iskola fil-primarja ta' San Pawl il-Baħar allegatament mhux jitħallew jieħdu ħobs bil-perżut l-iskola minħabba tfal Musulmani. Restrizzjoni li però l-Ministeru tal-Edukazzjoni kif ukoll il-kap tal-iskola msemmija ċaħdu li teżisti. F'din l-attività frott ta' nuqqas taqbil fost dawk preżenti inqal argument dan meta raġel rid jagħti kumment li però ma kellux l-approvazzjoni tal-organizzazzjoni. Kien hawn inqala l-argument fejn il-ġurnalisti preżenti sostnew li ġew aggrediti. Persuna li kienet preżenti għad-dimostrazzjoni ġiet arrestata mill-pulizija brabta ma' dak li seħħ.